B'investiment ta' 3 miljun euro minn Malta Maritime Pilots se jsir ċentru ta' riċerka u ta' taħriġ state of the art f'Ħal-Fahar. Il-faċilità l-ġdida se jkollha l-isem ta' Maritime NT u se tkun qed tieħu post iċ-ċentru eżistenti għar-riċerka u għat-taħriġ kif id-daqs tiegħu m'għadux adattat għal bżonnijiet wiesa' li jitolbu industrija li qed tikber u qafas legali dinamiku. F'kelmtejn tal-okkażjoni l-Ministru jinborġ qal li l-portijiet marittimi huma kruċjali għall-ekonomija ta' kull gżira u dan ma jonqosx għal Malta. Huwa fisser kif b'ċentru ta' taħriġ li se jaqdi wkoll lil dawk li joffru s-servizzi fuq is-super yachts u l-industrija tad-divertiment se jinfetħu ħafna opportunitajiet li jaffettwaw s-setturi u fornituri tas servizzi differenti f'pajjiżna. Qal li b'sistema moderna li tagħmel taħriġ ta' studji dwar is-sigurtà tal-port u studji nawtiċi permezz ta' simulator ta' tħaddim tal-vapuri b'tarif lokali, tajn biex il-portijiet jibqgħu joperaw b'mod effiċjenti mingħajr ma jikkompromettu l-standards tas-sigurtà. L-istudji se jservu wkoll ta' pjattaforma biex jaqdu flimkien lill-stakeholders u jqajmu diskussjonijiet dwar kif għandhom jintlaħqu l-għanijiet u jiġu implementati l-miżuri rakkomandati fir-rapport b'mod pragmatiku. Il-Ministru temm jgħid li jinsab ħerqan biex jara l-benefiċċji li se jirriżultaw minn dan l-investiment.